Żgur li matul is-sena ġdida li ġejja ser niżbalja. U żgur li xi darba jew oħra ser nonqos lil xi ħadd. Imma dan m'għandux jaqtali qalbi, anzi għandu jimlini bil-kuraġġ u l-ħeġġa. Għalfejn? Għax min ma jagħmel xejn ma jiżbaljax. Meta nkun qed ngħix esperjenzi ġodda, meta nidħol għal sfidi ġodda, meta nkun qed nipprova li ninbidel f'persuna aħjar, meta nkun qed nipprova inħalli dinja aħjar milli sibt, żgur li xi darba jew oħra ser nonqos lil xi ħadd. Żgur li xi darba jew oħra ser niżbalja. Mela ħanwarrab il-biża'. Ħanidħol għall-esperjenzi u sfidi ġodda li ser tpoġġi din is-sena ġdida b'kuraġġ u entużjażmu. Ħanħalli kull ġurnata tas-sena l-ġdida li tinfetaħ qudiemi tkun opportunità oħra fejn nista' nikber f'persuna aħjar. Ħalli fl-aħħar ta' din is-sena l-ġdida nista' ngħid li kienet sena aħjar minn dik li għaddiet. Bil-ħaq, is-sena it-tajba.